Qed ikompli jieħu l-forma il-proġett tal-Bosk fl-Imtarfa. Proġett bilan li joffri post ta' rikreazzjoni għall-familja kollha. Isibt filgħodu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg żar ix-xogħol f'dan il-proġett li gawda minn 236,000 euro mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Rurali mill-Proġett Leader. U għannota kif din il-lokalità qed biddel post mitluq f'żona aċċessibbli b'faċiliet rikreattivi u edukattivi. Flimkien ma' Sindku rringrazzja b'mod partikolari lis-Sur Alfred Baldacchino tal-parir ambjentali f'dan il-proġett sabiex jinżamm il-valur ambjentali taż-żona u jinżeraw iktar siġar indiġeni. Is-Sindku tal-Imtarfa Daniel John Attard innota li grazzi għal fondi Ewropej dan il-proġett fġieħ ir-residenti jista' jitwettaq bil-pjan li jkun lest sal-aħħar tas-sajf. Iva fil-fatt tajjeb ngħidu li meta tibda titwettaq proġett dejjem inqala anke spejjeż ġodda biex dejjem tkompli tejjeb għall benefiċċju tal-komunità li se tkun qed taċċessa dan il-post. Fil-fatt anke bis-saħħa tas-Segretarju Parlamentari kellna żieda fil-fondi biex dan il-proġett inkunu nistgħu nagħtuh fit-totalità tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari Borg żied jgħid li fl-ewwel ta' Ġunju se jiftħu s-sejħiet tal-programm Life b'fond ta' 12 miljun euro. U għaldaqstant ħeġġeġ lil laqdiet mhux governattivi u oħrajn bl-ambjent tal-qalbhom biex jissottomettu il-proġetti tagħhom.